Kien fil-bidu ta' Diċembru li l-oppożizzjoni Laburista resqet mozzjoni fil-Parlament dwar l-oqsma tal-ġustizzja u l-intern. Il-Gvern kien intrabat li din il-mozzjoni titressaq għad-diskussjoni sa tmiem Jannar. Madankollu wara li fil-bidu ta' Jannar Karmi Bonnici nħatar Leader of the House b'responsabilità li jkoordina x-xogħol tal-Parlament, il-Gvern ma jridx jintrabat b'data biex tkun diskussa din il-mozzjoni. Sal-bidu ta' din is-sena Mifsud Bonnici nnifsu kien il-Ministru responsabbli mill-oqsma tal-Ġustizzja u l-Intern. One News tkellem dwar din is-sitwazzjoni ma' membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Mistoqsi għaliex s'issa ma natax data, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ma weġibx u qal biss li din se tkun diskussa meta jkun il-mument opportun. Ministru, taqbel li għandha tkun stabilita data biex tiġi diskussa l-mozzjoni tal-oppożizzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern? Iva. Għal xiex s'issa ma kienx hemm? Diġà għadna pubblikament illi l-Gvern sa jissettja data biex nagħmlu diskussjoni u biex nresqu għal-vot. Hemm xi perjodu? Deputati oħra tal-Gvern qalu li dwar data għandu jiddeċiedi l-House Business Committee li jmexxi Karmi Bonnici. Minix fuq il-kumitat li jiddeċiedi dawn l-affarijiet. Ma taqbilx mozzjoni tal-oppożizzjoni dwar House il-ġustizzja. Business Committee u dan l-iskop tal-House Business Committee biex jiddiskussi d-dati għal affarijiet. Taqbel inti? Mistoqsi dwar l-appell li sarlu mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat biex jirriżenja temporanjament minn Leader of the House bilan li tkun tista' ssir diskussjoni li hemm bżonn fuq il-mozzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern, il-Ministru Karmi Bonnici ħarab milli wieġeb. Ir-reazzjoni tiegħek għat-talba li għamillek il-kap tal-oppożizzjoni nhar One News staqsa wkoll id-deputat Franco Da Bono jekk jaqbilx li tkun stabilita data biex tkun diskussa din il-mozzjoni. Jien li ħafna nitkellem dwar id-dinjità tal-Parlament. Deputati oħra tal-Gvern għażlu li ma jweġbux. Taqbel li għandha tkun stabilita data biex tiġi diskussa l-mozzjoni tal-oppożizzjoni? M'għandekx kummenti? Taqbel li għandha tkun stabilita data biex tkun diskussa l-mozzjoni tal-oppożizzjoni dwar il-ġustizzja. Taqbel li għandha tiġi stabilita data biex tkun diskussa l-mozzjoni tal-oppożizzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern. Waqt li deputati oħra tal-Gvern kienu impenjati iwieġbu l-mobile.